Il-ħaddiema tal-protezzjoni ċivili se jibbenefikaw minn dak li huma stess iddeskrivew bħala l-akbar investiment li qatt sar fihom. Dan wara li t-tnejn filgħaxija fil-preżenza tal-Prim Ministru Robert Abela ġie firmat ftehim settorjali ġdid li jsaħħaħ il-kundizzjonijiet tax-xogħol u l-progressjoni tal-karriera tagħhom. Dan il-ftehim jinkludi allowance ta' 1500 euro u żieda minima ta' 2200 euro fis-sena għal kull uffiċjal. Għanna iktar inċentiv, paga aħjar, allowances aħjar, għanna fejn avvanzaw iktar fil-karriera, naqsu n-nazmin biex ovvjament avvanza fl-iskala u da kollu jirrifletti xaġa tajba u sabiħa. Il-Ministru għall-Intern, is-Sigurtà u x-Xogħol Byron Camilleri semma eżempju konkret. Uffiċjal li ilu jservi 5 snin bħala Assistance and Rescue Officer se jiżdied b'2575 euro fl-ewwel sena, filwaqt li se jiżdied sa 5769 euro sal-2030 li tfisser mill-inqas 200 euro żieda f'kull paga. U għassostna li dawn l-investimenti mhux biss itejbu l-kundizzjonijiet tal-ħaddiema iżda jsaħħu wkoll il-kapaċità tal-pajjiż biex jipproteġi lis-soċjetà Maltija u Żmien jissa qed jixkien kompert ma tal-oħrajn u allura jien nkun serraħ moħħi li ħallejt warajja nies li iktar ikunu professjonali milli bdejt id-dipartiment meta bdejt id-dipartiment jien. Waqt iċ-ċerimonja tal-iffirmar, il-Prim Ministru Robert Abela qal li dan huwa wieħed minn kważi 140 ftehim settorjali li ġew konklużi mill-2022 l-hawn, b'investiment ta' madwar 2 biljun euro f'żidiet biss. Il-Prim Ministru fakkar ukoll li bidla fil-liġi fl-2015 tat id-dritt lil ħaddiema tal-kurpi dixxiplinati biex jissieħbu f'union f'pass li fetaħ it-triq għal dawn il-ftehimiet. U enfasizza li dan l-investiment huwa riflessjoni ta' ekonomija b'saħħitha li tippermetti lil gvern jinvesti fil-ħaddiema filwaqt li joffri stabilità u serħan il-moħħ anke f'kuntest internazzjonali diffiċli. Il-Prim Ministru ringrazzja lil ħaddiema tal-Protezzjoni Ċivili għad-dedikazzjoni tagħhom u semma l-investiment kontinwu f'dan il-korp permezz ta' tamir ġdid, vetturi speċjalizzati u titjib fl-istazzjonijiet biex il-pajjiż ikun aktar preparat għal kull sfida.